Permezz ta' sforz kollettiv minn diversi istituzzjonijiet tal-pajjiż, is-sigurtà f'pajjiżna qed tkompli tkun priorità. Dan l-istazzjon segwa l-iżviluppi f'dan ir-rigward fil-lokalità tal-Marsa li sa ftit ilu kienet magħrufa għall-isfidi li r-residenti tagħha jaffaċċjaw. Is-servizz tal-pulizija fil-komunità huwa katalist f'dan l-isforz għax fin-natura tiegħu irressaq lill-uffiċjali responsabbli miż-żamma tal-ordni aktar lejn iċ-ċittadin filwaqt li jibni relazzjoni miegħu. L-Ispettur Mark Cremona stqar kif l-ewwel priorità kienet li jistabilixxu id-dinamika tal-isfidi fil-Marsa, għalhekk sar rapport li evalwa l-impatt tas-sitwazzjoni fuq ir-residenti. Mir-rapport ġew annotati bosta sfidi fosthom ir-rimi tal-iskart barra u l-abbuż ta' droga. Huwa qal li permezz ta' dan is-servizz tal-pulizija fil-komunità, il-pulizija qed toffri mod ieħor kif il-pubbliku jagħmel kuntatt magħha. Frejna bidla l-komunitajiet tagħna billi tajnihom servizz personalizzat. U aħna iktar milli qed ngħidu isma' mlassa miftuħa u inti tista' tmur tagħmel rapport li dak is-servizz baqa' qed ngħidu li l-ġurnata llum inti tista' ċempel il-pulizija fuq il-mobile tiegħu u tkellmu u tagħti dak is-servizz jew inkella tagħmel appuntament u tmur tiltaqa' miegħu. Il-pulizija qed taħdem ukoll ma' diversi entitajiet bħall-Aġenzija Appoġġ u laqdiet fl-irħula u fl-ibliet sabiex ittejjeb dan is-servizz. Lan aħħari huwa li dan is-servizz jiġi estiż ma' Malta u Għawdex kollha sa tmiem din is-sena. L-infrastruttura fil-lokalitajiet ukoll hija importanti sabiex ikun hemm aktar sens ta' sigurtà. Fil-fatt, fil-lokalità tal-Marsa qiegħed isir investiment kontinwu fil-ġonna u fl-ispazji pubbliċi sabiex jilqgħu lir-residenti f'postijiet adekwati fejn jistgħu qattaw ħin ta' mistrieħ il-bogħod mill-periklu. Fi ġnien Belvedere waqt attività organizzata minn għaqda fil-lokalità, is-Sindku tal-Marsa Josef Azzoppardi qal li dan huwa eżempju ħaj ta' trasformazzjoni li qed issir fil-lokalità kollha. Josef Azzoppardi nnota wkoll it-tibdil fil-mentalità wara li f'dan il-ġnien sar investiment kapitali ta' aktar minn €900,000 għar-restawr tiegħu. Dal-ġnien fejn qabel askonter saq fih, illum in-nies qed jinżlu fih, għandna l-iskawts li jkunu kuljum fih jagħmlu l-attivitajiet tagħhom, ġieli anke wkoll nies mill-Marsa li qed jiżlu jagħmlu attivitajiet fiżiċi hawnhekk u bil-mod il-mod l-idea u l-perspettiva qed tinbidel ġo dal-ġnien. Żewġ residenti u attivisti fil-lokalità esprimew il-gratitudni tagħhom li issa flimkien ma' residenti oħra jistgħu jgawdu aħjar dan il-post. L-Scouts qed nibbenefikaw immens minnu wkoll, tifhem? Jiġifieri on the whole hawnhekk sar post li tista' tiġi hawn tirrilaksja mingħajr l-ebda problemi ta' xejn. Issa jtik il-lok li anke nistgħu nagħmlu xi attività ġej is-sajf u kun aħjar.